Bidla kruċjali fl-istatut tal-Labor illi saret fi kwistjoni ta' ftit minuti bil-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef irib ħafna ta' Roberta Bela u wieħed mill-mażulin għal karika ta' Deputy Leader jaqra malajr l-emendi fl-istatut u jitlob il-vot. Bekk bid-deċiżjoni meħuda fit-Teatro Rialto ta' Bormla, il-membri parlamentari tal-Partit Laburista mhux se jitħallew jieħdu post Chris Cardona. Li ftit tal-jimilu l-Partit Laburista pubblika ittra li suppost kellha tkun ir-riżenja tiegħu minn deputat mexxej. Il-Partit Laburista ħabbar li bejn il-ġimgħa 3 u l-ħadd 5 ta' Lulju se jkun qed jilqa' in-nominazzjonijiet għal deputat mexxej għall affarijiet tal-partit bl-elezzjoni finali issa tkun posposta għal 25 ta' Lulju. Min-naħa tiegħu f'diskors qasir il-Prim Ministru Roberta Bela konferma li se jibqa' jiddefendi lil predeċessur tiegħu Joseph Muscat minkejja l-iskandli li qed ikomplu joħorġu. Se nkun qed niddefendi lil kull wieħed u waħda mill-grupp parlamentari jien l-ewwel wieħed li niddefendi li tim tajjeb ta' nies li għandi madwari. Ironikament, dan id-diskors ta' Bela wasal biss 24 sija wara li hu stess qar li lest jitlob lill Ministru Edward Zammit Lewis biex iwarrab mill-laqgħa f'każ li l-Cabinet jerġa' jiddiskuti jekk l-imprenditur Jürgen Fenek għandu xinata proklama jew le. Din il-konferenza ġenerali saret ukoll fl-isfond ta' wieħed mill-aktar skandli li qed jerreq lil Kastilja, dak tal-wind farms fil-Montenegro, fejn minn dan il-proġett għaddew il-miljuni tal-euro fil-kumpanija ta' Jürgen Fenek 17 Black. Fir-Rialto, meta suppost kellu jitkellem dwar il-ħidma tal-partit, Bela infex f'diskors ta' tajjir u teddid fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess waqt huwa qal li jemmen li pajjiżna se jikseb riżultati tajbin fl-eżami tal-Manival.